Young, full of potential, a simple, fragile seed, unaware. My journey was one of self-discovery. Standing at crossroads, facing challenging decisions, as my fiery spirit and his gentle whisper paved the way. And look at me now. I am rooted, resilient, and flourishing. Seminary Vocation Center. Fl-isem tal-Missier, tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. U tiegħu narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb għal din l-qudiesa llum il-Knisja tiċċelebra l-festa ta' San Tumas illi tħabat biex jemmen f'Ġesu. Jirrappreżenta lilna wkoll li xi kultant fil-ħajja tagħna inbagħtu xi ftit minn mumenti diffiċli fejn il-fidi tagħna tonqos, inbagħtu aħna wkoll biex nemmnu f'Ġesu Kristu. Ejjew għalhekk illum noffru din l-qudiesa b'mod speċjali biex il-mulej permezz tal-grazzja tiegħu isaħħaħ fina il-fidi, jgħinna biex nemmnu iżjed konvinzjoni. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti, jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bl-emil u billi ħallejt mirjieti. Tija tiegħi, l-akbar tija tiegħi. Għalhekk nitlob l-Imqaddsa Marija dejjem Verġni, l-Anġlu l-Qaddisin kollha lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Glorja lill-Alla fil-għoli ta' smewiet u paċi fl-art lill-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġieħ. Inroddu lek ħajra l-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla, Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla, ħaruf talla bin il-Missier. Inti li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Inti li tneħħi d-nubiet tad-dinja ilqa it-talb tagħna. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħen għalina, għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu, mal-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. Għatina u Alla li tista' kollox li nifirħu bil-festa tal-Apostlu San Tumas u li bil-għajnuna tat-talb tiegħu nissaħħu dejjem iżjed fil-fidi biex ikollna l-ħajja fl-isem ta' dak li hu għarfu b'mulej. Ibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-littra ta' San Pawla Apostlu lill-Efesin. Ħuti, għalhekk ma tkomx aktar barranin u frustieri, imma intom ċittadini flimkien mal-qaddisin u nies tad-dar ta' Alla, mibnija l-koll fuq is-sisien tal-Apostli u tal-Profeti, fejn Kristu hu il-ġebla tax-xewka. Fih il-bini kollu jintrabat sewwa, jitla f'tempju qaddis fil-mulej, fih intom ukoll fl-Ispirtu, timbnew flimkien f'dar fejn jammar Alla. Il-kelma tal-mulej. Inroddu ħajr lill-Alla.
Salm responsorjali, morru fid-dinja kollha xandru l-bxara tajba. Morru fid-dinja kollha xandru l-bxara tajba. Faħru l-mulej ġnus kollha, sebħuh popli kollha. Flimkien, morru fid-dinja kollha xandru l-bxara tajba. Għax kbira it-tiba tiegħu magħna, il-fedeltà tal-mulej tibqa' għal dejjem. Flimkien, morru fid-dinja kollha xandru l-bxara tajba. Emmint Tomas għax rajtni jgħid il-mulej, ħenjin dawk li ma rawx u emnu. Il-mulej ma'kum. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien Tumas wieħed mit-tnax jgħidulu t-tewmi. Ma kienx magħhom meta ġie Ġesu. Għalhekk id-dixxipli l-oħra qalulu, rajna l-mulej. Iżda hu qalilhom, jekk ma narax fidejh il-marka tal-imsiemer u ma nqiegħdx sebej fuq il-marka tal-imsiemer u widi fuq ġenbu, jiena ma nemminx. 8 jiem wara d-dixxipli reġgħu kienu ġewwa u Tumas magħhom. Il-bibien kienu magħluqa imma Ġesu daħal għad f'nofshom u qalilhom, Isliem għalikom. Imbagħad qal lil Tumas, ġib sebek hawn u wara idejja u ressa idek u qiegħda fuq ġenbi. Tkunx bniedem bla fidi, iżda emmen. Wieġbu Tumas u qallu, mulej tiegħi u Alla tiegħi. Qallu Ġesu, emmint għax rajtni, ħenjin dawk li ma rawx u emnu. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Min din is-silta li għadna kemm rajna, għandna ħafna punti ta' riflessjoni x'nitalmu u nirringrazzjaw ukoll lil Tumas illi qed jirrappreżentana f'din is-silta fil-mumenti tan-nuqqas ta' fidi tagħna. Meta t-twemmin tagħna jiddajjef. L-ewwel nett Tumas ma kienx magħhom meta ġie Ġesu l-ewwel darba. U hawnhekk wieħed jistaqsi x'seta kien il-każ li Tumas ma kienx magħhom. Kienu kollha maqfulin u mbeżżajn. Tumas forsi kellu iktar kuraġġ biex joħroġ u forsi anki jitkixxef x'qegħdin jgħidu n-nies fuq il-ġrajja, fuq il-qawmien ta' Ġesu. Tumas illi għandu dan il-punt pożittiv illi kien qiegħed ifittex. Imma daqskemm jista' jkun pożittiv, jista' jkun perikolus ukoll. Meta bniedem jaqdef għal rasu, jitbiet mill-komunità, mill-grupp, hemm ċans illi jiddajjef fil-fidi, hemm ċans illi jiġi influenzat minn il-ħna oħrajn li mhumiex bil-fors tajbin, hemm ċans illi jaqdef għal rasu. U allura hekk ngħidu aħna jista' jkun illi jiġrilna xi kultant bħal Tumas li ninqatgħu mill-Knisja, ninqatgħu mill-komunità tal-parroċċa, ninqatgħu mill-gruppi u nifqu nagħtu l-impenn tagħna u nibdew naħsbu li nistgħu ngħixu l-fidi tagħna għal rasna weħedna. X'jiġrilna? Niddajfu. X'jiġrilna? Ninġarru mill-kurrent.
x'jiġrilna nibdew niddubitaw u nitħawdu iżjed bl-ilħna oħrajn li nisimgħu fis-soċjetà li mhux kollha ġejjin mill-Ispirtu ta' Alla u mhux kollha jirriflettu t-tagħlim ta' Sidna Ġesu Kristu. U allura hekk Tumas qed jirrappreżenta lilna u lin-nies kollha meta xi kultant f'perjodi u xi kultant fit-tul ukoll aħna nitbiedu minn mal-komunità u naqtfu għar-rasna u ninġarru u nfittxu forsi informazzjoni li ma tkunx tajba f'post li mhux tajjeb. It-tieni darba illi Ġesu jiġi, Tumas ikun hemm u din id-darba ikun preżenti għal din l-esperjenza. Ikun preżenti għaliex kienet importanti għalih illi jkun hemm din id-darba għaliex il-kliem ta' sħabu l-apostli ma jemnux. Bħalma wkoll jista' jkun anki punt ta' riflessjoni għalina meta aħna nattendu gruppi fil-komunitajiet tagħna, fil-Knisja, jista' jkun hemm affarijiet li aħna ma nemnuhomx daqshekk faċli, ma nniżluhomx daqshekk faċli, ma naċċettawhomx. U allura Tumas illi jtina anki din l-idea illi ma jaċċettax b'mod ħafif dak li jgħid ħaddieħor, imma jirrifletti hu jagħmel hu l-esperjenza, ma joqgħodx fuq dak li qed jgħidlu ħaddieħor, imma jagħmel hu l-esperjenza ta' din il-laqgħa tiegħu ma' Ġesu. U allura għandna il-punti negattivi u pożittivi anki minn din il-ħaġa. Meta aħna nkunu tqal biex nemmnu lil xulxin, biex nemmnu fit-tagħlim tal-Knisja, biex nemmnu f'min qed jiggwidana fit-tajjeb. Nkunu tqal, nibqgħu xettiċi, nibqgħu nagħmlu il-mistoqsija. Tumas jgħidilhom jekk ma mmiss bidejja u nara bajnejja, jekk ma niltaqax b'mod personali jiena ma' Ġesu, ma nemminx. U allura t-tieni darba hekk għandna issa lil Tumas illi jasal biex jagħmel l-esperjenza personali ta' Ġesu. Jasal biex Ġesu jiġi f'nofshom u jkun hemm. U jsejjaħlu Ġesu bħalma jsejjaħ lilna meta aħna nitbiedu bħal naġa li tintilef, li titbied, jiġi jfittxna, jiġi jżurna, jgħidlu Tumas ejja law, isejħilna bisimna, ejja law int illi qed tkun tqil biex temmen, li qed titfixkel u qed tiddubita, ejja ersaq, ejja għamel l-esperjenza għaliex għax meta aħna nisimgħu fuq Ġesu u importanti. Imma iktar importanti huwa li nagħmel esperjenza tar-relazzjoni tiegħi ma' Ġesu. U hemmhekk nasal biex nemmen, hemmhekk nasal biex insaħħaħ il-fidi tiegħi. Allura Ġesu jgħidlu l-Tumas, ejja Tumas, miss, ejja ara bidejk, ejja, ġib idejk. U klilna wkoll jagħmlilna din is-sejħa biex aħna nersqu lejn il-mulej u nagħmlu l-esperjenza personali. Mhux nibqgħu fuq l-informazzjoni li taslilna, imma nagħmlu l-esperjenza personali aħna wkoll. U fil-fatt hekk jagħmel hawnhekk illi meta Ġesu jsejjaħlu ġib sebek hawn u wara jdejja u ressa idek u qiegħda fuq ġenbi, tkunx bniedem bla fidi iżda emmen, Tumas għallu imbagħad mulej tiegħi u Alla tiegħi. Jagħmel din l-esperjenza. Allura din is-silta sabiħa tpoġġilna anki qudiemna ir-rabta bejn meta tara u temmen, meta inti tmiss u tagħmel l-esperjenza u temmen, u meta titħaddet tiddialoga, Tumas li qed jiddialoga ma' Ġesu laqa l-istedina, it-talb tagħna, il-kollokju tagħna, il-kliem tagħna ma' Ġesu. Meta Tumas jiddialoga jasal biex jemmen. U għandna dawn it-tliet punti oħra wkoll li jistgħu jgħinuna b'kif aħna nistgħu insaħħu l-fidi tagħna. Billi jiena nfittex li nara, ħalli nifhem, li jiena nfittex li nagħmel l-esperjenza li nmiss il-grazzja ta' Alla fil-ħajja tiegħi, ninduna biha. Li jiena niddialoga fit-talb ukoll mal-mulej biex nissaħħaħ fil-fidi. Hekk għamel Tumas fi ftit ħin għamel dawn l-esperjenzi fil-kuntatt tiegħu mal-mulej u jasal biex jgħid mulej tiegħi u Alla tiegħi. Ejjew ngħidu aħna wkoll ma' Tumas illum
lil-mulej, mulej tiegħi u Alla tiegħi u int biss tista' tkun is-salvazzjoni, is-salvatur tiegħi u ħadd u xejn iżjed. U allura Ġesu mbagħad lilna wkoll jgħidilna llum bħalma jgħid lil Tumas, hemm inta x'rajtni, hemm inta x'għamil din l-esperjenza. Ma ħenjin dawk li ma rawx u emnu. Ħenjin jiġifieri dawk li aħna ma ltqajniex personalment bħala bniedem ma' Ġesu, imma għandna esperjenzi u nistgħu nagħmlu esperjenzi ta' fidi ma' Ġesu. Il-komunità wkoll tista' tkun li qed tgħinna f'din il-fidi tagħna fil-mulej u allura l-komunità, l-Knisja, il-parroċċi, il-gruppi huma din l-esperjenza ħajja li tgħinna u tagħtina support ukoll għax Tumas għaraf lil Ġesu meta kien mal-Apostli mhux għal rasu. U allura aħna wkoll mistednin biex nagħmlu din l-esperjenza. Imma xi kultant inti jkun għaddej minn żmien ta' dlam, minn żmien diffiċli, li mhux bil-fors qed tara u tifhem, mhux bil-fors qed tmiss il-grazzja jew tħoss il-preżenza ta' Ġesu, mhux bil-fors it-talb tiegħek dejjem ikun qed jagħmel sens u ssib diffikultà anki fil-ħin ta' dialogu tiegħek mal-mulej, fil-ħin tat-talb. Imma dawn in-nies jibqgħu jemmnu xorta waħda, jipperseveraw fit-twemmin. Xi grazzja kbira jekk inti wieħed minn dawn in-nies illi ma tiġ bil-fors tara, tmiss u tiddialoga. Ma triġ dejjem il-konsolazzjoni li tik il-prova li Ġesu qiegħed hemm u qed jgħinek u qed juħsibek. Imma inti temmen minkejja anki id-batija, s-sofferenza, id-dlam, id-deżert, il-mumenti diffiċli inti tista' tkun għaddej minnhom. Kemm għandu x'jallimna anki San Tumas u kemm għandna x'nitgħallmu anki mingħand xulxin. Ejjew anki naqsmu dawn l-esperjenzi sbieħ ta' relazzjoni tagħna mal-mulej fl-għarfien, ejjew insaħħu lil xulxin fil-fidi wkoll. Għax il-koll kemm aħna jista' jkollna perjodi fil-ħajja tagħna, xi kultant fit-tul bħal San Tumas, illi ma nemnux li niddajfu fil-fidi. Ejjew nitolbu għalhekk fil-Qudiesa biex il-mulej jisaħħaħ fina il-fidi tagħna fih. Ikun imfaħħar Ġesu Kristu. Dejjem ikun imfaħħar. Ejjew issa flimkien inresqu it-talbiet tagħna. Meta naraw il-Knisja medimba u mhux tant qaddisa daqskemm nixtiequha, nitolbu mulej il-grazzja tiegħek. Ismana nitolbuk mulej. Meta mmissu l-pjagi tal-umanità, kawża tal-vizzji u l-egoizmu għenna biex ma nitfixklux, nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Meta naraw kim sallab, unkunu nixtiequ nikkontemplaw il-glorja, l-konsolazzjoni, ejna biex ma nitfixklux, nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Meta naħsbu li l-proġetti tagħna huma aħjar mir-rieda tiegħek, urina li inti s-salvatur tagħna, nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. O Alla missier, inti taf u tader in-natura dajfa tagħna l-bnedmin, aħna u nistennew il-fidwa sħiħa, jidħol għalina bit-talb tiegħu ibnek Ġesu Kristu sidna, li bil-pjagi tiegħu aħna l-kol fiqna, u li miegħek jgħix u jsaltan, flimkien mal-Ispirtu Santu, għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Itolbuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk dan is-sagrifiċċju għat tifħir u glorja ta' ismu għat-tiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Se nofrulek mulej is-sagrifiċċju ta' tifħir fġieħ ix-xhieda tal-fidi fi Kristu, mogħtija mill-Apostlu Sant Tumas. Fiċ-ċokon tagħna nitolbuk biex aħna u naqdu dmirna lejk kif jixraq tibqa' tħares fina id-doni tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna il fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tassew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddu lek ħajr. Inti rajta dejjem ma tħallix weħeda l-Knisja tiegħek, imma tibqa' dejjem tieħu ħsiebha u tħarisha permezz tal-Apostli biex ikomplu jreġġawha dawk stess li int qed fuqha bħala rajja f'isem ibnek. Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġli, mat-troni, mad-dominazzjonijiet, mal-qtajja kollha tal-eżerċiti tas-sema, intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-għoli tas-smawiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fil-għoli tas-smawiet. Qaddis tassew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija, qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn rajh ibati ħaj il-ħobs, ratt il-ħajr, qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħa il-kalċi, reġa' ratt il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu il-koll, għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi tagħna. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek u nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. Inroddu lek ħajra x'oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk u miċ-ċokon tagħna nitolbu l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Iljun, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joe li qed jgħinu, mal-isqfijiet u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebt tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza Omma Alla Marija, ma' San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew flimkien u bil-qalb ngħidu it-talba tal-Missierna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art.
ħobżna ta' kuljum għatina llum. Aħfrinna dnubietna, bħalma naħfru l-minuħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa mid-dnub, imħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew nittamaw lena u l-midja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija saltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-apostli tiegħek inħallilkom islim, nagħtikom islim tiegħi la tħarisx lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisija tiegħek, għatija slim u laqda li inti trid fiha, int li tgħix s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-Mulej Ġesu tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Ejjew nagħtu sinjal ta' paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina il-paċi. Dan hu l-ħaruf ta' Alla, dan hu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen jindawk mistiedna din l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda jgħid kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. U Alla f'dan is-sagrament imqaddes aħna nirċievu tassew il-ġisem ta' ibnek il-waħdini. Għatina li blemilu l-ħajja tagħna, aħna nkunu xhieda ta' Kristu. Bħalma bil-fidi tagħna flimkien mal-Apostlu San Tumas narfuh b'Mulej u Alla tagħna li miegħek jgħixu jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-Mulej magħkom. Miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Inbirku il-Mulej. Inroddu ħajr lill-Alla. Lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem tal-quddiesa tal-lum. It-talba ta' Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta, jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-quddies jista' jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lil Arċidjoċesi ta' Malta u iktbulna li d-donazzjoni tagħkom hija għal dan il-għan. Aktar dettalji jinsabu fuq knisja.mt/donate.
www.ecc.org/donazzjonijiet. Ġesu jibda is-sinjali tiegħu f'kuntest ta' mħabba, festa ta' tieġ, fis-sinjal li jagħmel li jibdel sitt ġarar mimlija sa' xfar b'ilma li ħafna, jibdel dan l-ilma f'inbit jagħtina sinjal li l-imħabba tiegħu hija kapaċi titrasforma il-mumenti li żjed ikkumplikati u l-mumenti li żjed diffiċli tal-ħajja tagħna. F'dan is-sinjal naraw wkoll messaġġ sabiħ u ta' gratitudni għal dak kollu li tagħmel il-hospice. Aħna qegħdin hawn illum għaliex għall-grazzja t'Alla Hospice Malta aċċettat din il-binja li hija patrimonju tal-Knisja f'Malta u trasformata xi ħaġa straordinarjament sabiħa u utli. Il-kura paljattiva waqt li tipprova taffi kemm hu possibbli it-toqol tal-uġieħ hija fuq kollox sinjal konkret ta' qrubija ta' viċinanza u solidarjetà ma' ħutna li qed ibatu. Jiena mbierek dan il-post biex ikun dan għadba l-ġenna fejn kull min jersa hawnhekk jħossu stmat, maħbub u jħossu trattat dinjità kbira. Isem tal-Missier, tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Amen. Alla tagħna isma' talb tagħna, eħlesejna u wieqaf magħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, urina li inti jomna, li kisma it-talb tagħna. Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu, aħfrinna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. L-ewwel misteru tad-dawl. Meta Sidna Ġesu Kristu tgħammet fix-xmara Ġordan. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li tritin kif issemmek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum affrinna dnubietna bħalma nafru l-minuħati għalina iddaħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija imbirka inti fost in-nisa
u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma urina li inti jomna lik jisma' it-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfrinna d-nubietna ħarisna min-nar tal-infern, hu l-ġenna l-irwieħ kollha speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tieni misteru tad-dawl, meta Sidna Ġesu Kristu wera minnu fit-tieġ ta' Kana. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum affrinna d-nubietna bħalma nafru l-minuħati għalina b'daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma urina li inti jomna lik jisma' t-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfrinna d-nubietna ħarisna min-nar tal-infern. Hu l-ġenna l-irwieħ kollha speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tielet misteru tad-dawl, meta Sidna Ġesu Kristu ħabbar is-saltna ta' Alla u sejjaħ għall-indiema. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum affrinna d-nubietna bħalma nafru l-minuħati għalina b'daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa
u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma la tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi memlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma la tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi memlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma la tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi memlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma la tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi memlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma la tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi memlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma la tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi memlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma la tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti jomna li kisma it-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubietna ħarisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-erwieħ kollha speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Ir-raba' misteru tad-dawl. Meta Sidna Ġesu Kristu tbiddel quddiem l-Apostli fuq il-muntanja Tabor. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddis ismek, tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum affrinna dnubietna bħalma nafru l-minuħati għalina ddaħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi memlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma la tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi memlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma la tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi memlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma la tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi memlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma la tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi memlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma la tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi memlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma la tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi memlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma la tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi memlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma la tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi memlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma la tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi memlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma la tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti jomna li kisma it-talb tagħna. Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubietna ħarisna min-nar tal-infern
Hu l-ġenna l-erwieħ kollha speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Il-ħames misteru tad-dawl. Meta Sidna Ġesu Kristu waqqaf l-Ewkaristija, it-tifkira tal-misteru tal-għajb. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid kif issemek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum affrinna dnubietna bħalma nafru l-minuħa tiegħina b'daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlapalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlapalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlapalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlapalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlapalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlapalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlapalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlapalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlapalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlapalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Glorja lill-Missier u lill-Leben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima urina li inti jomna li kisma talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern, hu l-ġenna l-erwieħ kollha speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Salve Reġina. Slima lik Sultana, tal-ħniena, ħajja ħlewwa u tama tagħna. Slima lik, lilek ingħajtu għaliex aħna turufnati u li teva, lilek nitniedu aħna li nibku u nolfqu f'dan il-wiet ta' dmugħ. Ejja mela avukata tagħna dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħniena. Urina wara dan it-turufnament lil Ġesu, frott imbirek tal-ġuf tiegħek, o ħanina, o pija, o ħelwa Verġni Marija. Skont l-intenzjoni tal-Papa, fissirna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif issemek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum affrinna dnubietna bħalma nafru l-minuħa tiegħina daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlapalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Glorja lill-Missier u lill-Leben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Għall-erwieħ tal-purgatorju. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Daw ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistrieħu fil-paċi. Ammen. Litanija. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qattalb tagħna. Kristu il-qattalb tagħna. Missier Etern Alla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu Qaddis Alla.
Henna lina. Trinità Qaddisa Alla wieħed, Henna lina. imqazza Marija, Itlob għalina. imqazza Alla, Itlob għalina. imqazza xebba ta' xbejbiet, Itlob għalina. ta' Kristu, Itlob għalina. il-Knisja, Itlob għalina. tal-ħniena, Itlob għalina. tal-grazzja ta' Alla, Itlob għalina. u xebba, Itlob għalina. it-tama, Itlob għalina. li żjed safja, Itlob għalina. li żjed nadifa, Itlob għalina. bla teba, Itlob għalina. li tistħoq l-imħabba, Itlob għalina. tal-aġeb, Itlob għalina. tal-parir it-tajjeb, Itlob għalina. ta' min ħalaqna, Itlob għalina. ta' min salvana, Itlob għalina. xebba kollok għaqal, Itlob għalina. xebba li tisħoq kull qima, Itlob għalina. xebba li tisħoq kull foħrija, Itlob għalina. xebba kollok seta, Itlob għalina. xebba kollok kniena, Itlob għalina. xebba dejjem marbuta ma' Alla, Itlob għalina. mera tal-qdusija, Itlob għalina. tron tal-erf, Itlob għalina. bidu tal-ferħ tagħna, Itlob għalina. amara tal-Ispiritu Santu, Itlob għalina. amara ta' kull grazzja, Itlob għalina. amara ta' kull tieba, Itlob għalina. warda mistika, Itlob għalina. torri ta' David, Itlob għalina. torri tal-Avorju, Itlob għalina. dar tad-deb, Itlob għalina. arka tar-rabta l-ġdida, Itlob għalina. bib tas-sema, Itlob għalina. kewba ta' filgħodu, Itlob għalina. ken saħħa tal-morda, Itlob għalina. ken tal-midinbin, Itlob għalina. paraċ tal-migranti, Itlob għalina. paraċ tal-imniktin, Itlob għalina. għajnuna tal-insara, Itlob għalina. sultana tal-anġli, Itlob għalina. sultana tal-patriarki, Itlob għalina. sultana tal-profeti, Itlob għalina. sultana tal-apostli, Itlob għalina. sultana tal-martri, Itlob għalina. sultana tal-konfessuri, Itlob għalina. sultana tal-verġni, Itlob għalina. sultana tal-qaddisin kollha, Itlob għalina. sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba, Itlob għalina. sultana mtella s-sema, Itlob għalina. sultana tal-Rożarju Mqaddes, Itlob għalina. sultana tal-familja, Itlob għalina. sultana tal-paċi. Itlob għalina. ħaruf talla li tneħħi d-nubijiet tad-dinja, Aħfrilna nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħħi d-nubijiet tad-dinja, Ismana nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħħi d-nubijiet tad-dinja. Henna lina. Itlob għalina għaddisom Alla, Biex ikun jissoqilna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għati li l-naqaddija tijak muli Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem. U bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu meħlusa midwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida, kun inti l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irażnu Alla, nitolbuk bil-ħerqa. Int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema. Itfa bil-qawwa t'Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfien tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Ġusepp. Slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija li l Alla fdalek li libnu fik Marija edet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Ġuseppi, kun missier għalina wkoll, mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlalna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Ġusepp, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turrokku, Itlob għalina. San Pawl Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazju Falzon, Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani, Itlob għalina. San Tomas, Itlob għalina. intom għaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. Nitolbu
U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek. Hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li repetilna l-fidwa tiegħek. Int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbierek Alla, imbierek l-isem imqaddes tiegħu, imbierek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbierek l-isem ta' Ġesu, imbierek l-qalb qaddisa tiegħu, imbierek id-dem għażiż tiegħu, imbierek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbierek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbierek l-kbir Alla Marija Santissima, imbierek l-imqazza Immakulata, kunċizzjoni tagħha, imbierek it-tluħ glorjuż tagħha fis-sema, imbierek l-isem ta' Marija Verġni u Omm, imbierek San Ġusepp Arus kastismu tagħha, imbierek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.